Matul il-jum ta' tlieta André Grech ġie elett bħala kunsillier ġdid fil-lokalità ta' Balzan. Dan kif għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu saret elezzjoni każwali sabiex jimtela il-post vakant fil-kunsill lokali ta' din il-lokalità. André Grech kien l-uniku kandidat tal-Partit Nazzjonalista li tefa' n-nomina tiegħu. Fl-ewwel kummenti li għadda permezz tal-midja soċjali, André Grech saħaq li l-ħidma tiegħu f'din il-lokalità issa se tkompli tiżdied permezz ta' din il-kariga li qed jassumi, fejn bla dubju se jkun qed jaħdem fl-aqwa interess tar-residenti Balzanin. Huwa qal li qed iħares lejn din l-avventura b'mod ottimist filwaqt li ringrazzja lil dawk kollha li appoġġjaw f'din id-deċiżjoni. Din hija t-tieni esperjenza ta' André Grech fil-Kunsill Lokali ta' Balzan wara li kien ġie elett l-ewwel darba fl-2015. Din elezzjoni saret wara li ftit tal-jimilu is-Sindku ta' Balzan Ian Spiteri irreżenja mill-kariga tiegħu għal raġunijiet personali u għalhekk il-Viċi Sindku Nazzjonalista Angelo Mikallef inħatar Sindku ġdid ta' Balzan. Is-Sindku ta' Balzan fil-fatt kien min tal-ewwel li feraħ lil André Grech wara li ġie elett bħala kunsillier u qal li m'għandu l-ebda dubju li André se joffri enerġija pożittiva u kontribut mill-aqwa brisq Balzan.